Fracht meta qaluli sejrin f'dar il-muħlej niġadi riġlejna fi bwibek Ġerusalem. Ġerusalem, resqin il-mażulin, miex jgħadu kol faħriha lil dak li jamar fik, ħalli sit il-ħolqien. Fraħt meta qaluli sejrin dar il-mulej niġadi riġlejna fi bwibek Ġerusalem. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Kuti nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja Quddiesa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Liħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tjiba tiegħek mulej jieqaf magħna u bil-għajnuna ta' Santa Ċeċilja il-qatt tal-bqum li qegħdin nagħmlulek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Daniel. Fit-tielet sena tas-saltna ta' Ġehojakkim, is-Sultan ta' Ġuda, Nabukadnezar, is-Sultan ta' Babilonja, tala Ġerusalemm biex jaħbat għaliha. U Alla Sidi telaqlu fidejh lil Ġehojakkim, Sultan ta' Ġuda, u xi ħaġa mit-tagħmir tat-Tempju ta' Alla. U hu ġarrhom fl-art ta' Sinar, fid-dar ta' Alla tiegħu, u qiegħdhom fit-teżor tat-Tempju ta' Alla tiegħu. Imbagħad is-Sultan ordna lil Asfenas, il-kbir fost l-uffiċjali tiegħu, biex iġib lil xi wħud mill-Iżraelin, kemm min nisel is-Sultan u kemm minn tal-kbarat, żgħażagħ li ma jkun fihom ebda difett, sbieħ f'surithom, imħarġin f'kull qerf, monija bid-den, jafu jħadmu l-għaqal, u li jkunu jinqalgħu biex jaqdu fil-palazz tas-Sultan. Biex lilhom Asfenaz għallimhom il-kitba u l-ilsien ta' Kaldin. Is-Sultan rid ukoll li ta' kuljum jibda jingħatalhom semm mill-ikel tas-Sultan u mill-inbit li kien jixrob hu, u li jibqgħu jitħarġu għal 3 snin meta mbagħad jibdew jidhru quddiem is-Sultan. Fosthom kien hemm Daniel, Ħananija, Misajel u Għażarija minn ulied Ġuda. Issa Daniel kien għamel il-ħsieb li ma jitniġġiex bl-ikel tas-Sultan u bl-inbit li kien jixrob hu, u talab lill-kap tal-uffiċjali biex ma jniġġiex. U Alla ta' lil Daniel li jsib tieba u ħniena quddiem il-kap tal-uffiċjali. Dan issa qal lil Daniel: nibża minn Sidu s-Sultan li ordna x'għandkom tiklu u tixorbu, li ma jmurx jaralkom wiċċkom mixrub aktar minn dak ta' żgħażagħ l-oħra ta' mparkom. Inkella mbagħad rasi jkollha tagħmel tajjeb għalikom quddiem is-Sultan. Imbagħad Daniel qal lill-uffiċjal li kien tqabbad mill-kap tal-uffiċjali biex jieħu ħsieb Daniel, Ħananija, Misajel u Għażarija. Nitolbok tagħmel prova ta' 10 ijiem fuq il-qaddejja tiegħek biex lilna tagħtina nieklu xejjex u nixorbu l-ilma. Imbagħad ejja ħares lejna u lejn iż-żgħażagħ l-oħra li jieklu mill-ikel tas-Sultan u fuq dak li tara imxi mal-qaddejja tiegħek. U qagħad għal dak li qalulu u għaddihom minn prova ta' 10 ijiem.
Meta ddew l-10 ijiem deru li kienu sbieħu u tqawwew f'ġisimhom aktar miż-żgħażagħ l-oħra li kienu jieklu mill-ikel tas-sultan. Għalhekk l-uffiċjal neħħilhom l-ikel speċjali tagħhom u l-inbit li tom jixorbu u newlilhom il-ħxejjex. U li dawk l-4 żgħażagħ Alla tom erf u għaqal f'kull kidba u erf u Daniel sar jifhem id-derriet u l-ħolm kollu. Meta wasal iż-żmien li fih iż-żgħażagħ kellhom jidħlu quddiem is-sultan kif hu stess kien ordna, il-kap tal-uffiċjali daħħalhom quddiem Nabucodonosor. Is-sultan għad jitkellem magħhom u fosthom il-koll ma nstab ħadd bħal Daniel, Hananija, Misael u Għażarija. U dawn baqgħu quddiem is-sultan. U f'kull ħaġa ta' erf u għaqal li kien jistaqsihom is-sultan kien isibhom 10 darbiet aqwa mill-maġi u l-bassara kollha li kien hemm fis-saltna kollha tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien ta' min ifaħrek u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Imbirek int mulej Alla ta' missirijietna. Imbirek ismek qaddis u msebbaħ, ta' min ifaħrek u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fit-tempju tas-sebb imqaddes tiegħek, imbirek int fuq it-tron ta' saltnatek, flimkien, ta' min ifaħrek u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Imbirek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abissi, imbirek int fil-wisa kollu tas-sema, flimkien, ta' min ifaħrek u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Alleluja. Isru u kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh u ra l-onja jitfgħu l-offerti tagħhom fit-teżor tat-tempju. U ra wkoll waħda armla fqira titfa' biċtejn żgħar tal-flus u qal: ngħidilkom is-sewwa, din l-armla fqira tefet iktar minnhom ilkoll. Għax dawn kollha għamlu offerti miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej. Din l-armla li tant impressjona l-Ġesu u li xaktarx tfakru fil-mama tiegħu li dak iż-żmien kienet armla wkoll, tefat dak kollu li kellha biex tgħix. L-offerta tagħha hi offerta totali. Hija qatt ta' fidi fil-providenza tagħha. U l-mulej iħares lejn il-kwalità ta' din l-offerta. Fil-konfront tal-kwantità ta' ħaddieħor japprezza s-sinifikat profond ta' min jagħti dak kollu li jista' u mill-qalb. Għandna ħafna x'nitalmu minn din l-armla li tibqa' mingħajr isem, ma nafux kien jisimha.
imma li tefet iżjed minn ħaddieħor, anzi jgħid din l-arma fqira tefat aktar minnhom il-koll. Eżis li qegħdin tiggradwaw illum u dawk li tisegwuna wkoll permezz tas-social media, intom lill-Alla offrejtulu l-ħin, l-enerġija tagħkom fil-formazzjoni tagħkom. Jalla din tkun offerta ta' kwalità iżjed milli ta' kwantità. Jalla l-mulej li jara l-qalb jifhem juża l-offerta tal-ħin tagħkom, tax-xjenza tagħkom, tal-istudju tagħkom għal-ġid tal-Knisja. Fl-ewwel qari f'dan ir-rakkont tipiku tal-aħħar jiem tas-sena liturġika naraw il-dawn it-tliet żgħażagħ lil-Daniel, l-Ananija, lil-Miżael u lil-Azarija dawn l-erba' żgħażagħ li jiddeċidu jkunu lejali lejn il-liġi ta' Alla f'sitwazzjoni fej kien hemm bżonn li huma jiġu preżentati quddiem ir-Re ta' din id-dinja. U l-mulej berikhom mhux biss bis-saħħa imma wkoll bl-erf. Waħda mill-konklużjonijiet ta' qari bħal dawn hija li l-erf tas-sew ma jiġix bil-kompromessi ma' din id-dinja imma bil-fedeltà tagħna lejn Alla. U l-fedeltà tagħna lejh hija pjuttost il-kapaċità li nilqgħu il-ħniena tiegħu fuqna, l-ħarsa tiegħu ta' ħniena. Iżjed ma nilqgħuha, iżjed inkunu verament denji tal-ħarsa tiegħu li hija dejjem ħarsa ta' ħniena. L-akklamazzjoni qabel Vanġelu tipika ta' dawn iż-żminijiet tal-aħħar ġranet tas-sena liturġika u tal-bidu ta' sena ġdida ifakruna biex nisru nkunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. U eżortazzjoni bħal din mhijiex qiegħda biex titfana viġilanza ansjuża tal-miġġa tal-mulej, imma pjuttost biex tistedinna fistennija ferriħa tal-miġġa tiegħu. Kolli nifmu li kull jum fil-ħajja tagħna huwa prezzjuż. Għax ma nafux jekux l-aħħar, jew ta' qabel tal-aħħar, jew ta' qabel tal-aħħar, ma nafux. U allura kull jum huwa prezzjuż. Kunu lesti u jisru. Nitolbu li s-sara tagħna l-viġilanza tagħna tkun sara u viġilanza bajnejn miftuħa u m'hemmx mod ieħor forsi iżjed ħafif milli wieħed jodopera juża l-intellett il-qalb tiegħu ħalli japprofondixxi l-għarfien tal-mulej, tal-Knisja tiegħu, tat-tagħlim tal-Knisja. Il-mulej jbierek il-ħidma tagħkom u bl-interċessjoni ta' Santa Ċeċilja jagħmel l-ħajja tagħkom tkun għanja ġdida. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-intercessjoni ta' Santa Ċeċilja u nitolbu li aħna nomu fil-ħarsa ħanina tal-missier. Nitolbuk mulej għalina hawnhekk miġbura u għall-Knisja f'Malta biex issaħħaħ fina l-fidi fik, tqawwilna qalbna, timlina bil-ħajja u l-ħeġġa u tgħinna nikbru flimkien bħala komunità ta' fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum mulej hija ġurnata speċjali għalina
Aħna niċċelebraw is-suċċess fl-istudji tagħna. Nitolbuk turina kif dak li studjajna fil-kors nistgħu ngħixuh f'ħajjitna u naqsmuh ma' dawk li niltaqgħu magħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-istaff tal-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali, għall-letturi u l-koordinaturi li ħejjew il-korsijiet tagħna. Ejnhom jikbru fir-rabta tagħhom miegħek biex ikompli jsir il-ġid fil-qasam tal-formazzjoni nisranija f'pajjiżna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-mexxejja ta' pajjiżna u tad-dinja biex isiru dejjem aktar konxi tal-bżonnijiet tal-pjaneta tagħna u tal-persuni l-aktar dgħajfa fostna. Għatihom il-kuraġġ sabiex ma jibżawx jieħdu d-deċiżjonijiet favur il-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, int li inti kollok tjieba u ħniena, nitolbuk taħfer il-ħtijiet ta' dawk li mitu qabilna biex jiġu fih danek, isibu l-mistrieħ tagħhom u jgawduk għal dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna. U bl-intercessjoni ta' Santa Ċeċilja tatina l-grazzja tal-fedelta għalejk. Int li dejjem tħenna lina u tridinna l-aqwa ġid bi Kristu sidna. Il-għamulej il-ftit tagħna mill-ħafna li tajtna l-imħabba. Imtebareli mill-qambis u l-mibli id-bili mobbija bl-eliqet tal-front u l-bnidem bil-għal mis-saħħa u bil-ħila bil-erf tal-Ispiritu din l-odja irot. Il-għamulej il-ftit tagħna, il-ħafna li tajtna l-imħabba. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti li aħna llum qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni u Martri Santa Ċeċilja biex ikunu joġbuk bħalma oġbitek din il-qaddija tiegħek fit-taqbida tagħha sal-mewt tal-imħabtek bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għalis Santa Ċeċilja bil-martiri u għall-istqarrija ta' ismek, bħal Kristu b'demma ta' ċida tal-emejjel tiegħek tal-ħaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa lil munieqes mill-ħila biex ikun jista' jixet għalik bi Kristu sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet.
Missier ħanin mit-ċokontana nitolbu bibne Ġesu Kristu sidna. Il-qaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċu. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku. Miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarek. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqalgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. U ma jresqu t-talbu xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu. Tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Matteo, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Grisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel tkun kollha kemm tiegħek. Wettaqa, qaddisa, il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal-ħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam. Tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz f'idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Innam. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-farħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna. Tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna. Vittma safja, qaddisa, bla teba. Il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek qabel. Is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham
u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll jinħlu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' imtlek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna l-jom mulej u għati lilna u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu, il-għena, id-dawl u slim. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kozza tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pitru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna urina namlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-nubitna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn ġnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna li se nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Somni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek kun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda ngħid biss kelma waħda u ruħi tkun jifhem.
Nitolbu. U Alla inti tellaħt lil Santa Ċiċilja fil-glorja tal-Qaddisin, għarreb taħtla fala verġnu martri. Għamel bis-saħħa tas-sagramenti li rċevejna, nirbħu bil-qawwa kull ħażen u niksbu l-glorja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Im Hab der Fried,
Lejla tajba, nilqawkom għal gradwazzjoni tal-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali ta' din is-sena. Ser ikun hawn loti ta' ċertifikati ta' 6 korsijiet li huma The Way of Beauty, Discovering Faith Through Art, Higher Education Award in the Search of Christian Unity, Our Common Ecumenical Mission, Higher Education Award in Family Ministry, Higher Education Award in Theology, Higher Education Award in Spirituality, Higher Education Award in Pastoral Care Chaplaincy in Schools. Nistieden issa l-Eċċellenza Monsignor Arċisqof Charles Jude Xikluna biex jagħtina l-messaġġ tiegħu. Messaġġ qasir l-ewwel nett nixtieq nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom illejla u mal-ewwel nixtieq nikkongratula lil dawk kollha li llum qegħdin jersqu għal din il-graduation u anke dawk li ma setgħux ikunu fiżikament magħna llum. Ja ħaġa sabiħa li l-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali qed ikompli l-ħidma tiegħu u kompla l-ħidma tiegħu f'sitwazzjonijiet mhux faċli. Ġifieri aħna llum irridu wkoll napprezzaw il-fatt li dan ix-xogħol li sar minnkom mill-għalliema u mill-Istitut sar bħal tant oqsma ta' edukazzjoni oħra f'sitwazzjonijiet ikkumplikati u mhux faċli. Ħafna drabi permezz ta' distanza, ħafna drabi permezz ta' assignment, ħafna drabi wkoll mingħajr dak il-kuntatt fiżiku li huwa wkoll fih innifsu arricchiment kbir f'kull proċess ta' formazzjoni. Nisperaw u nawguraw li dak kollu li wieħed ġabar bħala formazzjoni jissarraf bħala informazzjoni jissarraf bħala formazzjoni. X'ħafna drabi it-tentazzjoni għalli nieqfu milli nassimilaw dak li ġabar il-moħħ u ma jkollux ċans jinżel fil-qalb tagħna. U l-formazzjoni hija proprju dan il-proċess li mill-moħħ dak kollu li nkunu tallimna u ġbarna isir stil ta' ħajja jgħaddi fil-qalb. B'xi mod il-formazzjoni vera hija meta l-qlub jitkellmu għalhekk jimpressjonani dejjem il-motto ta' San John Henry Newman, Cor ad cor loquitur, il-qalb li tkellem lill-qalb. U jiena nawguralkom li waqt li qed taqsmu l-erf u l-esperjenza it-taħriġ u l-formazzjoni li ġbartu din l-esperjenza fl-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali tkun ukoll dialogu mal-qlub ta' min se tiltaqgħu magħhom fil-komunitajiet insara, fil-komunitajiet ta' fidi, fl-iskejjel, fl-oqsma tal-arti, tal-kultura, tal-kura, kemm ta' l-individwi fl-isptarijiet, fil-ċemplisnis, fl-iskejjel. Meta qed nisma' din ir-rassenja ta' formazzjonijiet li llum waslukom għal dan ir-rikonoxximent, wieħed jifhem il-firxa straordinarja u sabiħa tax-xogħol tal-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali. Hija xi ħaġa wkoll pożittiva li r-rikonoxximent mhuwiex karta vojta imma rikonoxximent ukoll li jista' jgħinkom biex il-qudiem tkunu ta' servizz mhux biss fil-Knisja imma fis-soċjetà. Jiena naħseb waħda mill-isfidi kbira li għandha d-dijoċesi f'dan il-proċess Knisja waħda vjaġġ wieħed huwa li mhux biss tisma' lis-soċjetà imma tisma' wkoll lil dawk ulieda li bil-formazzjoni tagħhom għandhom kontribut jagħtu u mhux dejjem iħossuhom protagonisti fil-ħajja tal-Knisja. Din hija sfida kbira. Ġifieri aħna tajjeb li b'xi mod ikollna dejjem bir-rispett tal-liġijiet kollha tal-privacy immaġinabbli u miktubin fid-dinja. Imma jkollna speċi ta' database fejn aħna l-alunni li għaddew mill-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali ikonna mod ta' kuntatt, mod li anke għal formazzjoni permanenti wieħed ikun jista' jorganizza seminars jew anke l-attivitajiet ta' approfondiment.
U b'mod speċjali, il-mod kif aħna nwasslu it-talim tal-Quddiesija tiegħu l-Papa Franġisku fil-komunitajiet tagħna. Persuni li għaddew mill-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali inħoss jien għandhom ukoll l-skills neċessarji biex fil-komunitajiet li għadin imissu huma jkunu ta' medjaturi tal-Maġisteru tal-Quddiesija tiegħu l-Papa u anke tagħna l-isfijiet fil-komunità. Virina nistaqsi li l-nifsi kemm hemm komunitajiet li huma esposti b'mod pożittiv għat-talim tal-Papa Franġisku fid-dokumenti prinċipali tiegħu li ħareġ sal-lum, Evangelii Gaudium, Amoris Laetitia. Dak kollu li kiteb fuq il-ħniena bi preparazzjoni u konklużjoni anke tas-sena tal-ħniena, Laudato Si, u di reċenti Fratelli Tutti. Dawn huma b'xi mod ġojjelli kbar li l-Knisja għandha d-dover tixtar u timmedja fis-soċjetà tagħna. U peress li aħna qegħdin intemmu din is-sena iddedikata lil San Giuseppe, hekk bħala l-aħħar suġġeriment biex nikkonkludi din ir-riflessjoni qasira tiegħi inħajjarkom, nissuġġerilkom, nitlobkom biex nitolbu nimmeditaw fuq id-dokument straordinarjament sabiħ tal-Papa Franġisku fuq San Giuseppe Patris Corde. Huwa skola ta' libertà, skola ta' paternità u maternità spirituali. San Giuseppe jien kont nagħmel konferenza biż-Zoom ma' rappreżentanti ta' realtà soċjali mid-dinja kollha u talbunna nagħmilha fuq il-paternità spirituali anke bħala risposta għat-tentazzjoni tal-abbuż tal-poter, ta' kuxjenza u abbuż sessuali. U jiena risposta li ħassejt li għandi nofri hija propju l-paternità spirituali mod speċjali fil-Maġisteru tal-Papa Franġisku. Il-Papa Franġisku tkellem diversi drabi anke meta jkellem lilna l-isfijiet u s-saċerdoti. Ikellimna ħafna fuq il-paternità spirituali. Ma kien hemm xatt għalli lura fuq il-maternità spirituali ma tgħidilna xejn. U realizzajt li meta il-Papa jitkellem pereżempju fuq id-distakk fil-paternità, di tapplika wkoll għall-maternità. Meta jgħid li il-paternità spirituali huwa li inti tkun responsabbli għal xi ħadd iżjed milli twelled lil xi ħadd. Nina wkoll tot għal-maternità spirituali. U allura il-maternità spirituali u paternità spirituali meta nħarsu lil Madonna u nħarsu lejn San Giuseppe għandna modelli kbar tagħhom li jimlewna l-qalb il-ferħ u bit-tama. Nawguralkom ħafna, nifirħilkom, nifirħu wkoll lill-ħbib tagħkom u l-familji tagħkom għal dan is-suċċess meritat.
Nirringrazzjaw lill eċċellenza Monsignor Arċisqof tal-messaġġ tiegħu. Naddu issa loti ta' ċertifikati. Sem nibdew miċ-ċertifikati tal-kors The Way of Beauty Discovering Faith Through Art. Father Mario Attart. Mary Rose Boldarini. Giusy Camilleri Fava, in absentia. Josephine Mamo, in absentia. Giulia Maravi, in absentia. Thomas Anthony Muscat. Tania Naudi, in absentia. Sandro Rossi, in absentia. Father Mark Spiteri. Sister Teresa Tonna, in absentia. Father Rene Vella. Sanaddu għal-kors Higher Education Award in the Search of Christian Unity, Our Common Ecumenical Mission. Alberta Zoppardi. Antoinette Dalli, in absentia. Deborah Beyer, in absentia. Carmel Ellul, in absentia. Ramon Fiot. Maria Carmela Lapira, in absentia. Elizabeth Lockhead, in absentia. Carmel Meli. Elizabeth Lockhead. Carmel Meli.
Meli, Mario Mikallef, in absenzja, Marija Assunta Mikallef, in absenzja, Emma Sammut. Joyce Shepard Thorne, in absenzja, Ellison Zammit Endrich. Sanaddu għal-kors tal-Higher Education Award in Family Ministry. Sister Marianna Camilleri. Natalie Caruana. Claudio Falzon. Bernice Falzon Briffa. Marianne Gatt. Marianne Gatt. John Gatt. Mary Muscat. In absenzja. Teresa Naudi.
Naddu għal kors ta' Higher Education Award in Theology. Sister Regina Amizaka in absenzja. Carlo Fenek in absenzja. Valerie Gauci in absenzja. Sister Rosemary Schembri. Naddu għal kors Higher Education Award in Spirituality. Nancy Abela, in absenzja. Dorian Buttigieg. Jonathan Kassar Torregiani. Daniela Ketkuti, in absenzja. Pierina Cortis, in absenzja. Edith Goggi. Adriana Muscat, in absenzja. Kristina Spiteri, in absenzja. Naddu għal kors Higher Education Award in Pastoral Care Chaplaincy in Schools. Franklin De Bono, in absenzja. Joseph De Gabriele, in absenzja. Anne-Marie Fenek Muscat. Rita Gatt. Father Lazarus Maloja, in absenzja. Claudine Muscat. Elisa Saliba. Father Ivan Xikluna, in absenzja. Marika Zammit, in absenzja. Fuq il-bankijiet għandkom issibu talba. Naqrawa fl-imkien.
Aziz Mulej. Naqrawa flimkien. Aziz Mulej, grazzi ta' kull ma jien, grazzi ta' talenti li tajtni, grazzi ta' tant affarijiet sbieħ li żrajġo fija. Ejni naraf li kollox minnek ġej, ejni naraf li mingħajrek ma jien xejn. Għatini d-dawl tiegħek biex iddawwa l-imkejjen mudlama ta' moħħi u qalbi. Għatini l-erf biex naraf x'inhi l-verità tiegħi u ta' kull sitwazzjoni li nkun fiha. Għatini d-den biex naraf meta għandi nitkellem u meta għandi nżomm pass lura. Għatini l-kuraġġ biex ngħix skont dak li tallimt. Għatini d-don tal-umiltà biex nibqa' maquda, maħudi l-bnedmin, speċjalment dawk l-aktar dgħajfa. Kun ta' gwida lija fl-istudji u fil-ħidmiet tiegħi biex ħajti tagħti l-frott skont kif tixtieq inti bi Kristu Sidna. Amen.